Fil-qorti ta' Għawdeġ bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni kontra Ħassan Sutra, Marokkin ta' 53 sena li jinsab akkużat li fil-21 ta' Diċembru li għadda weġġa' gravi 5 persuni f'inċident f'Marsalforn wara li saq fuq in-nies. Ix-xut ewlieni fil-każ, Luke Kawki, qal li fil-qorti 3 filgħodu li ra karozza tinstab b'veloċità kbira u persuni jittajru fl-arja, tant li ddeskriva x-xena bħala waħda tal-films. Jirriżulta li wieħed mill-vittmi għadu fil-periklu tal-mewt. Kawki qal li wara l-inċident u kompla jsegwi l-karozza, imblukka u konfronta lis-sewwieq Marokkin li spiċċa jitħaq f'wiċċu waqt li der li kien taħt l-influwenza tal-alkoħol. Id-difiża kkontestat dan billi sostniet li l-imputat kien diġà waqqaf il-karozza iżda Kawki baqa' jinsisti li kien hu li waqfu. L-ispettur Kitxelli għall-prosekuzzjoni xedt li l-imputat għadda minn test li riżultalu li kellu livell tal-alkoħol ferm ola mill-limitu legali, filwaqt li sarulu wkoll testijiet tad-demm u tad-DNA. U spjega li l-imputat kien jisuq b'veloċità eċċessiva f'żona fejn il-limitu kien ta' 30 km fis-siegħa u dan wassal għal gravità tal-ġrieħi waqt li l-karozza kienet irreġistrata fuq is-sieħba tiegħu li lanqas għandha liċenzja tas-sewqan u spiċċat fost dawk midrubin. Fit-tmiem is-seduta, id-difiża għamlet talba l-ħelsien mill-arrest iżda din id-deċiżjoni mistennija tittieħed mill-qorti l-erba'. Jeffrey Kassar ta' 41 sena inħeles minn kull akkuża li kiseb xi flus mingħand klijent bingan biex jagħmillu xi tiswijiet u jixtri parts għall-karozza. Il-każ li ilu għaddej 21 sena mill-2005 kellu jerġa' jibda jinstema' mill-ġdid wara li Kassar appella mid-deċiżjoni tal-ewwel qorti fejn kien instab ħati fl-2013 u kkundannat sentejn ħabs. Il-każ reġa' nstema' mill-ġdid fl-2023. Waqt ix-xhieda tiegħu, il-klijent qal li kien ħalla diversi vetturi ma' Kassar għat-tiswija u ħallsu għal parts tagħhom. U spjega li x-xogħol ma sarx fil-ħin u li l-pulizija kienu sabu l-vetturi 4 snin wara f'kundizzjoni ħażina. Kassar ammetta li kien nefaq ammont mill-flus imma kien ħallas lura lill-klijent l-ammont kollu. Il-Maġistrat Nadine Santlija qalet li l-prosekuzzjoni ma ppreżentat l-ebda prova konkreta li Kassar kien ħal flus b'mod illegali, anzi nstab li jagħmel użu mill-flus biex jixtri l-parts u ma kellu l-ebda intenzjoni kriminali. Għaldaqstant, il-qorti ma sabitx lil Kassar ħati u liberatu minn kull akkuża.